Nilqawkom Mrs. Aħwa Maltina Wawċin, familja River of Love, madwar Malta Wawdesh, and I also want to greet our precious brothers and sisters scattered in different parts of the world, and especially we want to greet you, our beloved sisters and brothers from Terni, Italia, the Church of Pastors, Randy and Eileen Lagan. Hallelujah. We've just been to their church. They are from the Philippines. They have a wonderful work going on just outside of Rome in Terni. They have a beautiful church. They have a beautiful group of people. And they loved us. And we love them. And I know that there is a mighty divine connection that God has formed. Hallelujah. We're about to share with you in Maltese, obviously. But anyway, nilqawkom għax pasta nilqaw kol u tinsellem l-aħwa Filippini minn ġewwa il-belt ta' Terni, il-belt ta' San Valentino mid-dera jisimha di. Hemm ħafna mħabba u ħafna ċikkolat. U għadna kemm ġejna minn missjoni, trip ta' missjoni hemmhekk fejn il-mulej oġbu li berikna u jatina l-grazzja naraw il-qawwa tal-glorja tiegħu. Qabel ma nibda ħanajdilkom skrittura waħda. Morru fi ktib ta' Ġwanni, ejjew madwar jaħwa. Ġwanni kapitlu 14. Kulħadd jgħid wara jgħidlu missi qaddejs. Kellimni mill-kelma tiegħek u bl-Ispirtu Santu. Grazzi tal-imħabba kbira tijak lejja malej. U li tħobb il-poplu tijak. Li inti għed tiġbor il-popli madwarek u għed tiġborom u tiġbidom lejk. Illum kellimni. U ġeddet fija imħabba ġdida u ġuħ ġdid għalik missir. Għamel l-nar tijak ħedġeġ fija fi sem Ġesu Kristu. Amen. Ġwanni 14. Ġwanni 14. Waqt li konna fil-konferenza tal-Ispirtu Santu madwar xahar ilu, kanna magħna li b'mod kif jgħidu bl-Ingliż divine appointment kanna magħna żewġ pastors mill-Filippini. Pastor Randy Lagan and Pastor Roland mill-Filippini wkoll ma joqgħod l-Amerika. Daw it-tnejn waqt li kienu magħna, ingrazzjaw l-Alla speċjalment Pastor Randy, waqt li kienaw, ma nafx kemm hawn minnkom kontu hawn dakinhar, imma l-mulej missu ħafna l-darraġel. Missu ħafna, tiftakru kemm kien tiftakru? Alleluja, missu ħafna beda jikbi, il-qawwa ta' Spiritu Santu ġiet fuq. U l-mulej oġbu li jifforma kuntatt soprannaturali letteralment bejnietna. U minn meta ntqajna għalli bdejt nitlob biex il-mulej iġibkom għanna, iġibkom hawnhekk, Terni. 4 snin ilu rċieva profesija, kellu viżjoni issa konna ċans ngħidilkom aktar tard x'kienet. Imma nista' ngħidilkom li l-profesija ġiet imwettqa. And I'm truly humbled by that truth. Ħanaqralkom skrittura Ġwanni 14 vers 12. Ġwanni 14 vers 12. Please aqrawa qed naqraw kliem Ġesu. Kliem Ġesu. By the way, din kienet skrittura li l-mulej poġġili f'qalbi għal din is-sena. Din kienet skrittura fil-bidu ta' din is-sena tal-2023. Kull sena l-mulej jisu poġġili skrittura. U jisu fil-bidu ta' Jannar, meta konna minna dak il-jiem ta' sawm u talb, din l-ispirtu ġiet iħajlajtjata ħafna fl-ispirtu tiegħi. U ħatta bħala l-mulej jisu din hija l-iskrittura ta' din is-sena li ħadd ispikka. Vers 12. Tassew ngħidilkom. Ġesu dan jitkellem. Min jemmen fija, għaw xi ħadd jemmen fiha? Għaw xaħat jemmem ċesu. Mela kolħat jgħid, dat jgħid għalija. Ġejda, dat jgħid għalija.
Ejt il-dak taħdejk da tgħid għalik. Amen. Amen. Għaw xi ħadd ma jemmin f'Ġesu għaw. Ħannara kemm hawn minnkom terġa' all idejkom kemm minnkom temnu f'Ġesu. All idej. Alleluja. Okay. Illallu kemm hawn nies ħajamlu affarijiet, kemm ħajamlu opri. Halleluja. Ħajqilbu ilu l-verdi u Iżimaw, tassew ngħidilkom min jemmen fija. Jew i wkoll għad jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien. U akbar minnhom għad jagħmel. Akbar mill-opri ta' Ġesu ta'. Għax jinsejjer għand il-Missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha biex il-Missier ikun glorifikat permezz ta' ibnu. Jiġifieri fejn hemm il-mirakli, fejn hemm il-fejqan, fejn hemm il-ħelsin, fejn hemm il-moviment tal-Ispirtu Santu, għal kontrarju ta' xi insara li jgħidu li daw l-affarijiet għaddew, Ġesu qed jgħid li daw l-affarijiet jiġibulu glorja. Mela dawk li jgħidu li daw l-affarijiet għaddew, qed ineżżawilu l-glorja, qed ineħħwielu. Għal daw l-affarijiet meta nies ifiqu, meta nies jinħelsu, meta nies jiġu trasformati, meta nies tara nies jimtlew bil-Ispirtu Santu, meta tara mirakli qudiemek isseħħu jsiru bil-qawwa tal-Ispirtu Santu dejjem f'isem Ġesu, daw l-affarijiet iġibu glorja lil Alla. Għal dawk li intom insara ta' kwalinkwa denominazzjoni vvintata mill-bniedem li hi. Intom li ma tgħidux li Alla m'għadux ifejjaq. Xi wħud minnkom. Li Alla m'għadux jagħmel mirakli, xi wħud minnkom tgħidu hekk. Xi wħud minnkom tgħidu li Alla m'għadux igedġi mhux vera m'hawnx iktar nies li għandhom bżonn iħallsu mix-xedan iktar. Mhux probabbli int l-ewwel wieħed. Apparti li qed gidda bil-kelma Alla. Qed gidda bil-kelma Alla. Imma qed tisraq il-glorja lil Alla. Għadaw l-affarijiet iġibu l-glorja lil Alla. Amen. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jien nagħmilha. Jekk titolbu xi ħaġa f'isem min? Mela mhux f'isem l-ebda qaddis u patrun. F'isem Ġesu. F'isem Ġesu. Jekk inti m'intix tara l-Bibja, jekk inti m'intix ħares lejn il-Bibja, number one jekk għandek Bibja qiegħda fuqek mor ara. Imma hawnhekk ara din hija l-wegħda ta' Ġesu, din hija l-miraklu. Xejn Ġesu. Biex il-Missier ikun glorifikat permezz ta' ibnu. Iva, jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha. Żgur. Amen. Ħanibdew minn daw it-tfal. Dawn ma tfal tiegħi mill-mara l-oħra. Mill-mara River of Love, ġifieri. U ħajrakkontawkom kif ħossuhom il-mulej imexxihom x'esperjenza għandna. Dwayne Dalli. Go for it. Lejla tajba. Għal xi raġuni kull darba nitlaw jaqbadni pipi, ma nafx għaliex. Ħajkollu jistgħu nalleta fal-fan. Min għalletli? Mela, jien ħanajt x'tallimt jien minn din it-trip. Mela wasalna minn dan il-vjaġġ. Ringrazzjak. Mela kif wasalna hemmhekk? Nwedkom quddiem Alla li minix ħaneħħajpja xejn. Jiġifieri mhux ħanoqgħod inkabbar l-affarijiet iktar milli huma biex nimpressjona xi ħadd, ħanajt li hu. Mela kif wasalna hemmhekk fil-post fejn għandhom il-binja daw in-nies. Bdejt nara ħafna Filippini, Halloween, it-tfal kollha qishom Pocahontas, tgħix kemm huma Halloween. Imma ngħidilkom il-verità, l-ewwel lejla forsi kien hemm 40 ruħ. U l-ewwel ħsieb li ġie moħħi kien dan. Qed nistqar il-verità. Orrejt ġejna hawn 40 ruħ. X'jista' jagħmel Alla? Ma' 40 ruħ, kemm jista' jkun hawn problemi jew? Kemm jista' jkun għandhom bżonn fejqan jew jien 40 ruħ? Ħanaraw xi ħaġa imma mhux ħadd tkun xi service ta' Malta.
Għax moħħi qed ngħid Alla m'għandux biex jaħdem, fimt bażikament. U bdejna l-ewwel service u hekk. Imma Alla llimni xi ħaġa. Ħanaraw vers. Mela, mmorru l-ewwel Korintin kapitlu 4. Vers 20. L-ewwel Korintin 4 vers 20. Jgħidlek hekk. Għax is-saltna tal-Alla mhijiex fit-paċ-piċ, imma fil-qawwa. Jiġifieri f'kelma waħda stajna murna għandhom daw il-Filippin. U stajna pritkajna l-iktar misteri sbieħ tas-saltna. Imma mingħajr ma jesperjenzaw il-qawwa tal-Alla, kollox fjak ikun. Imma nirringrazzja Alla li il-mindset ta' ħadd ieħor ma kienx bħal-mindset tiegħi. U qed ngħidilkom mhux qed nesaġera. Mhux ħa nesaġera żgur. Imma b'dak li rajna u s-ngħidilkom xi ftit. Wara ħassejt li Alla jgħidli issa ħajjieqa fi żmien li tajt kemm nixtieq nara, kemm nixtieq nesperjenza, kemm nixtieq għax issa rajt. U x'in kont qed naħseb issa x'in kunna tilgħin dejt ngħid x'ħanaqbad ngħid. X'inhi l-problema tajt? U rajt hawnhekk naraw ħafna opri tal-Ispiritu Sant u nirringrazzjaw lil Alla. Imma ngħidlek il-verità, donna kienet xi ħaġa iżjed. U qed naħseb x'inhi d-differenza. Għandek l-istess bniedem, l-istess Spiritu Santu, x'hemm jista' jvarja? Il-familjarità. Il-familjarità. Jiġifieri, inti kemm qed tippretendi mingħand Alla? Jaf intilek tiġi 10 snin, 5 snin, 15-il sena. U x'ħin jgħidulek x'in tisma' olter kol x'in tisma' jekk għandek bżonn il-fejqa noħroġ tajt daqs kemm ili noħroġ jien. Illum ħad tkun differenti għalija. Daw in-nies li kellhom differenti kienu li kienu qed jistennew. U rrealizzajt li Alla volja dejjem ngħid li qed nistenna mingħand Alla, fil-verità ma qed nistenna xejn għax drajt. Qed nistenna n-normali. Ma qed nistenna xejn kif jgħid fil-Efesin 23 li Alla kapaċi jtik iktar u l-iktar il-bot milli tista' taħseb. U meta ngħidilkom jiġifieri li daw in-nies kollha kinsu l-art, tredu mal-art, bkew mal-art u nħelsu fiequ. Ġifieri naħseb il-problema hija jiena li forsi xi kultant bħala nies ma nfittxux, ma nistennewx li nirċievu mingħand tagħna stess. Allura tara YouTube u tara tgħid il-laħwa jekk immur hemm pereżempju noħodha di, jekk immur hemm nesperjenzaħħa di, imma Alla jrid u jista' jtielek hawn. Illum jekk jagħtaw inti għandek x'għandek bżonn mingħand Alla, Alla jrid itielek hemm mara. Fuq dawk l-erba' ta' madumiet ta' quddiem. Jekk esperjenza, jekk ħelsien, x'tixtieq mingħand Alla. Ibdel il-mindset tiegħek li dina l-service tal-erba' ġejna u nagħmlu mis-7 sad-9, forsi d-9 u nofs inkunu d-dar. Ara, ħansemmi jisem, nispat ma jgħalajħ. Kieku inti qiegħataw f'service ta' Benihin. X'tistenna l-Alla jagħmel f'ħajtek? Alla jrid jagħmel l-istess ħaġa llum hawn. Jekk inti taqaf tagħmillu kundizzjonijiet, kapaċi jagħmilha. Titversi ieħor ma temminniex. Tanħam Mark kapitlu 6. Mark kapitlu 6. Daw friski, għarrejt? Ġifieri nemmel il-munet jitkellem. Mark 6. Awej, ejja nibdew minn vers 1. Da Ġesu telaq minn hemm u mar lej pajjiżu u d-dixxiplu tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-sibt daħal jgħallem fis-sinagoga u ħafna li semgħuh bdew jistaġbu u jgħidu mela tista' tisma' xi ħaġa u tistaġeb u tajt. Tista' tistaġeb u ma tirċivix.
minn fej kisbu da kollu. U xinu dal-erf li natalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-ġubiet kbar bidej. Sekonda waħda. Naqbżu biċċa. Vers 3 jankom naqraw minn hemm. Dan mhuwiex il-mastru daxxa bin Marija u Ġakbu u Ġose u Ġuda u xmu, nafu minnu, u ħudu l-bnidmu ġimgħa umana, u huma skandalizzaw ruhom ħabba fih. Għalhom Ġesu, ebda profeta mu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u fost rabatu stess. Mela hekk maħniex u mhux qed nitkellem għal dar raġel biss, alla volja Alla jużaħ b'mod inkredibbli. Ma hekk hawn ħafna nies li Alla jużahom b'mod inkredibbli. Mhijiex ir-rida tal-Alla inti li toqgħod murtaq ta' tikit. Alla jrid irredek hawn. F'darek, fost niesek. U hemmhekk, isma' di, Ġesu, ma seta' jagħmel ebda miraklu, ħlif li qiegħed idejh fuq ftit morda u jfejjaqhom. U baqa' mistaġib bin-nuqqas ta' fidi tagħhom, x'qed jgħidlek. Hemm nies li jinterpretaw għal in-nies ġew, kien hemm ħafna nies li ġew. Ġesu ma setax jagħmel hekk xejn għax ma kien hemm nuqqas ta' fidi, mhux hekk qed jgħidlek hemm. Qed jgħidlek minn ġie fih. Għax li tiġi inti huwa qatt ta' fidi minnu nnifsu. Li tiġi tistennu huwa qatt ta' fidi minnu nnifsu biex inkomplu fuq it-testimonjanza biex ma niddevjax. Ġifieri li tallimt huwa li Alla li jrid jagħmel hemm irid jerġa' jagħmel hawn. Alla m'għandux favoriti. L-aħwa tiegħi minn fejn qabad nibda. Nies jinħelsu, imma mhux bla effort qed tifhem, nies ifiqu bla effort kienu bil-ġuħ jirċievu l-Ispiritu Santu. Kif tarafu, nkunu sinċira, meta tara YouTube u tara video tgħid, wow, hekk. Immaġina, li trid immaġina rajna. Dik tarak li nħeles ħalliha f'idejk għax naf l-iktar waħda li jogħġbitek biex nuħadilek. U ħaġa oħra li impressjonatni ħafna hija u li għalmitni daw in-nies bedew ifakruni kif jitkellem Pawlu, l-mod li laqgħuna l-imħabba li warew magħna li kważi bdejt inħossni skomdu minnhom ħanajdlek. Tant kemm laqgħuna b'imħabba straordinarja u rispett li kienet xi ħaġa inkredibbli li għalmuni l-istess li meta jiġu n-nies millum il-qudiem ħaniprofa nagħmel iktar effort fim biex norihom l-istess ħaġa biex verament il-Bibja tgħidlek li meta inti tilqa' profeta tieħu l-premju ta' profeta. U hekk għamlu daw in-nies, veru ħaduh il-premju ovvja dak li Alla rid jibgħat miegħu mhux. Ma ħanħalli ħin għal ħadd ieħor, imma dik irid nisforza xi ħaġa fuq di ħassejt fuq qalbi li tagħmilx limiti lil Alla, tħallix il-familjarità żommok, l-istess Spiritu Santu li ħadem hemm irid jaħdem hawn, u jekk ħajkun hawn xi ħaġa li jkun hemm variable xi ħaġa li tinbidel huwa inti u jien. Imma Alla kien għadu li jibqa' li jrid jagħmel meta jwallimni xejn is-sena. Ħalal jew ħalel tfisser show irid jagħmel Alla. Meta jitħallelu jekk it-tagħmel meta jgħid Alla jrid jagħmel show. Exuberant. Ġifieri Alla jrid jagħmel show. Ħankunu qegħdin qalbna f'post sewwa li qed nistennew minn għandu biex jirrokkja veru l-ewwel ħaġa li għandna u dal-pajjiż. Għax jekk inti mhux qed tistenna xejn hawn f'darek li Alla jiġi u jwittiku l-maw, tistenna li jagħmel xejn il-ġimgħa barra. Tibda minn darek tistenna. Insomma, ħanħalli f'idej xi ħadd ieħor. Halleluja. Hemm wis xi tgħid, naħseb għandna bżonn service sħiħ. Grazzi tal-familja River of Love kemm nħobbukom. Meta konna hemmhekk din naħsbu kemm aħna mbirkin li għandna familja bħalkom. Għax ma naħduha for granted xi kultant imma verament bdejt napprezza l-moli bidu jorina kemm aħna mbirkin li għandna l-xulxin u din esperjenza u din l-imħabba bejnietna. Imma jiena kont qed nitlob lil mulej bil-fidi li jkun hemm il-qawwa li jkun hemm verament il-ħelsien anke aħna bħala bdejna nitolbu, ġifieri bdejna nistennew li jkun hemm il-qawwa tal-Alla f'dan il-post. Jiena u l-mara tiegħi konna morna Denmark milux is-sena l-oħra
U kellna konferenza u kien vera powerful dal-konferenza. Qatt ma bajtx l-istess infatti wara dal-konferenza. Rajna l-qawwa talla, rajna nies jinħelsu mix-xjaten, bniedem talla li kien verament iħobb lil Ġesu, il-moment li jgħid Spiritu Santu ejja, il-kamra sħiħa tintilab l-Spiritu Santu, l-glorja talla kienet hemm. U emnuni jaħwa da kien konferenza hekk. Letteralment kif xi kultant ikunu għal-barranina u hekk, aħna hekk konna l-jom dawn in-nies. Ġan għandna video qasir ukoll nixtieq norikom għax il-moment li trattaw kif onoraw il-pastor kemm kienu expecting minn għandu, letteralment. Immaġina, dawn ma jafux il-pastor, ġri għalihom dan kien bniedem li vera medluk minn Alla, raw il-qawwa talla permezz ta' idejh, permezz li beda jagħmel mulej permezz tiegħu. Nies bdew kien hemm profezziji, nies jinħelsu mix-xjaten, kien hemm nies ifiqu minn kull tip ta' affarijiet għandhom testimonjanza wara testimonjanza, ġifieri kien verament kien hemm il-glorja talla b'mod tanġibli, nies iferfru. Min kollox din naraw, mhux vera? U verament kien hemm preżenza ħelwa u minn glorja għal glorja, għax kull ġurnata bdiet iżżid. U hekk bdejna nitolbu l-ewwel ġurnata l-pastor għalli wow, kienet powerful, but I want more. Vera għandna pastor bil-ġuħ, għalli vojla kien powerful service, he knew there was more. U vera kien, għax l-aħħar ġurnata kien il-ħadd, verament kien incredibly, service powerful, kelma ta' fidi. Tista' immaġinaw kelma vera potenti u qawwija u rich għal dawn il-nies talla ħuna f'dan il-posterni. Ekku vera kien hemm preżenza ħelwa, l-praise and worship tagħhom kien vera ħelu, kienu youth band, kellhom waħda mara fuq il-tfajla żgħira fuq id-drums, vera kien taf id-doqqu ta' drums. U vera kienu hekk kien one heart, one mind, ġanka aħna vera rċevejna minn għand dawn in-nies, verament ħassejna l-imħabba tagħhom, dak li l-mulej beda jagħmel fosthom. U kif beda jgħidwejn, l-imħabba tagħhom kienet verament hekk unika, tajt, wow, nista' nitgħallem verament xi ħaġa minn dawn in-nies. Hekk tgħid għalfejn di titqatta daqshekk ħin mejd it-tifla, tibda tgħid x'hemm speċjali fija jien. Tibqa' jiġru warajk, iridu jħobbuk, iridu jibirkuk, iridu jtuk, dejjem iridu jtuk, tgħid wow, tgħid m'iniex antipatku għalihom dawn in-nies jien. Xi kultant ma jridux hekk, verament tħoss dik l-imħabba li jisom iridu jkunu miegħek, hija xi ħaġa sabiħa li tkun apprezzat dak il-mod. Nixtieq norikom video qabel ma jitkellem Matthew biex intukom hemm ħafna videos li ħadna u hopefully fil-futur ħanaqgħad video jiena u forsi tkunu tista' taraw, imma dan ħajkun snippet żgħir biex taraw naqra żgħira kif mexa l-mulej. Hemm ħafna videos nixtieq narakom ma kien għamlu lejl sieħa hekk. Ma dan xi ħaġa żgħira biex ikolkom idea. Dak kien il-ħadd li ħataraw l-aħħar ġurnata wara li ħafna nies kienu diġà rċevew it-talb minn il-pastor u l-Ispiritu Santu beda jimministra fil-kamra hekk tista' timmaġinaw. U kien hemm verament qawwa glorjuża fil-kamra aħwa. Fejn ibatulek? Fejn ibatulek? Agapio? Lex. Minuta. Media, fejn ibatomkom hi? Għabek, Riviera Agapio. Fuq il-Facebook page? Minuta waħda, all right. Mela, fuq il-Facebook page, all right. Mela, għal dawk li għadhom tisegwuna. Nixtieq kien itwal dal-video għax kelli nsibu malajra ma' ħafna għandna videos ta' deliverance ukoll. Imma rajtu snippet żgħira, immaġina kien service kollu hekk fil-preżenza tal-mulej. Matthew mar fuq il-keys ħin minnhom biex idoqq ħalli l-praise and worship team tagħhom jirċievu wkoll, jaħasra x'bdew jaqduna għal sija twal għax konna hemmhekk għal sija twal. U
U kien hemm qawwa kbira tal-Ispiritu Santu, anka kien hemm waħda mara, letteralment kif missa l-pastor bdiet tinħeles b'mod inkredibbli u il-pastor spiċċa għal għasek issa xetan ħajkollok titlaq u laqqas bżek kalkulaħ. Qabad mar jikompli ministra u qabdet taqsek kienet inkredibbli. U kien hemm ħin ta' deliverance seħew kollek, f'daqqa waħda kien hemm moħra u għandna naqa' videos tagħhom dawk ukoll. Dik ma nix kien hemm jgħidilkom il-passer fuq il-favorite touch. Għax kien hemm wieħed laqqas biss minn sul passer, għamlu jdejħek qabad isu film kien, nistabat mal-arda. Kellu kelma profetika għalaw xi ħadd hawnhekk li għandkom fid-dar tiegħu għandu kif preżenza ħażina. Kien hemm preżenza ħażina fid-dar tiegħu, mbagħad da walla jdeħ, laqas biss missu, kif ġie ħdeħ, qed ngħidlek beda jagħmel isu inkredibbli kien. L-iskrittura li kelli fuq qalbi hija li kull fejn immorru, nsejt kif li ma skrittura kont samakom, bażikament li kull fejn immorru il-qawwa talla timxi waħed diki, signs and wonders will follow those who believe. Signs and miracles, signs and wonders will follow those who believe. Ekk aħna nistafidi u verament nemnu lill-Alla u verament nemnu li aħna midlukin minn Alla u għanna intimita miegħu nafuh lil Ġesu, dan huwa l-Kristjaneżmu aħwa kif bdejdilna Dwayne. Ma nistax niġu hekk isu hekk għal biex isna nirċievu kelma tajjeb, imma hekk jew naqbdu xi ħaġa ġdida hekk mmorru minn glorja għal glorja, verament nixtieq m'għandniex għalfejn ma nesperjenzawx dan kull ġimgħa għalfejn l-mulej irid jagħmilha. Imma rridu konna l-ġuħ għalija, dawn kienu bil-ġuħ, dawn in-nies rajnihom kienu vera nies bil-ġuħ, hekk bdew jistennew. Għalhekk aħna meta jkun hawn nies bniedem tal-hawnhekk ikun hawn il-mirakli u l-preżenza nkunu bil-ġuħ dik il-verità. U isna dan naraw ħissu service tal-erba tas-soltu. Ġifieri vera ħassejt li bdejt tajta ġvera anke jiena xi kultant jiġri li hekk imma Amen. Dik ħanħalli naqal Matthew jitkellem għax Grazzi Ġesu. Il-video lest jew nitkellem pastor? Okay. Tajjeb, mela taw aktar minn introduzzjoni tajba ħafna ta' kif kienet l-esperjenza tagħna. Forsi li nista' nżid ma li qalu Dwayne u Stevie. Tkellmu daqsxejn fuq l-ospitalità. Għalija berkitni ħafna il-fatt li bl-aktar moċċar kienu hemmhekk biex jittrattawna letteralment bħal slaten. Within their means, imma verament ħarġet ċara li dewna minn filgħodu sa filgħaxija u laqqas ridu ħalluna noħorġu xejn. Ġifieri vera kienet xi ħaġa li għamluha mill-qalb il-pastor, il-mara tiegħu u t-tifla tagħhom ukoll. Familja ta' tlieta b'kollox, ġifieri dik kienet tabarka enormi. Ftakart jiena fil-Maċedonjani meta Pawlu faħħar il-Knisja ta' Maċedonja. U qal li daw, speċi mill-faqar tagħhom, mhux qed ngħid li kienu foqra ta' ma bit-challenges tagħhom il-Filippini fl-Italja, ma tantx dejjem tiġihom faċli peress li huma barranin ġol Italja, hemm id-diskriminazzjoni li huma jaffaċċjaw, xi drabi jkollhom inqas favur mit-Taljani f'ċerti areas fis-soċjetà. Jiġifieri mhux qed nimmaġina li għandhom xi ħajja lixxa ħafna Ruma, però taw bl-abbondanza within their means, u għalina dik kienet xi ħaġa tangibbli ħafna. Il-xita tal-Ispiritu Santu kienet u vera nirringrazzja l-Alla għall-pastor tagħna għax verament able minister of the gospel kif ħobb jgħidilna Dwayne. U vera ħadem l-Ispiritu Santu l-pastor ikkonsagra lilu nnifsu. Ġieli ħriġna aħna u baqa' hemmhekk fil-kamra jitlob u jfittex wiċċ il-mulej u jitlob biex verament dak l-assignment li Alla kellu għal din il-żjara jkun komplut letteralment. Nistgħu ngħidu li rċevew il-kelma tal-Alla bl-umiltà sħiħa u naħseb dik birkitni ħafna. U kombinazzjoni jiena kont naqra l-istess skrittura illi qara Dwayne, letteralment ktibta hawnhekk. X'kien qal Mark 6 għamlajk wejja bis-serjetà. Għax fiha ftakart illi dawn in-nies letteralment qed tgħid illi
ħanerġa' naqraħa infatti l-aħħar biċċa fejn hawnhekk f'Mark 6 jgħid. Hemmhekk ma seta' jagħmel ebda miraklu ħlief li qiegħed idejh fuq ftit morda u fejjaqhom. Dawn in-nies kellhom expectancy li ħajirċievu mingħand Alla permezz ta' Pastor Gordon. U dik il-ħaġa li jgħidula l-corporate anointing li dawn in-nies ħolqu atmosfera ta' fidi anke permezz tal-qima li qlub infetħu, però l-umiltà tagħhom hija xi ħaġa inkredibbli fejn hemm l-umiltà hemm il-fidi. U vera ħarġet ċara. U li nistgħu ngħidu li ħadd ma telaq hemmhekk vojt. Literalment kulħadd irċieva dak li kellu bżonn mingħand l-Ispirtu Santu. Vera wkoll xi ħaġa li berkitni hija kemm dan il-Ministeru River of Love għaw Malta x-xogħol li qiegħed jagħmel għal dawn il-Filippini kien appealing. Il-fatt li għandna knejjes ġo pajjiżi differenti. Il-pastor tagħhom, Pastor Randy, literalment jixtieq illi jintroduċi lill-pastor u dil-knisja għal bishop tiegħu. Immaġinaw, ħafna knejjes taħt dan il-bishop tagħhom illi ġifieri għandu ħafna pastors li huwa qed jiddiriġi u jixtieq u jħoss li aħna fulfillment ta' viżjoni li kellu dan Pastor Randy. Li jiltaqa' ma' Pastor Gordon li għandu xi ħaġa x'joffri għal viżjoni apostolika tal-knejjes kollha qegħdin taħt dawn il-bishop. Tistgħu timmaġinaw xbieb qed jinfetaħ permezz ta' din iż-żjara xi ħaġa li hija imbagħad il-pastor risponda qal no pressure dawn il-knejjes kollha. Imma hija xi ħaġa naħseb li hija ikbar milli nistgħu nimmaġinaw. Xi ħaġa li berkitni li qabel ma tlaqna l-aħħar żjara li kellna. Iltqajna ma' dan ir-restaurant manager Filippin u id-dar tħossa l-idolatrija li kien hemm fid-dar. Kienu kattoliċi, però għadhom fir-reliġjon mejta sewwa. U se tara li dan il-missier u r-ras tal-familja dan kellu restaurant li kienet jimmaneġjah u għandhom bżonn li l-mulej jżommhom f'kull żmien u staġun ta' dan ir-restorant għax mhux faċli biex iżommuh għaddej bil-business, etc. U l-mulej tagħna l-opportunità li mmorru fid-dar tiegħu infetaħ il-bib kienet fuq il-qalb ta' Pastor Randy u familja li kienu hemmhekk ġast literalment lesti biex jilqgħu l-Vanġelu, il-pastor bil-qlubija beda ixxandar il-Vanġelu, m'hemmx kantunieri, il-verità kif inhi dak il-ħin u bl-umiltà kollha laqgħu il-verità sħiħa fuq Ġesu Kristu. U taw ħajjithom lil-mulej sempliċement talba ta' surrender lil Ġesu u dak il-ħin beda jibki il-missier, il-mulej ħelsu minn irbit spiritwali ta' dlamijiet li kellu. U jħassru daw kienu viċin bħal Kornelju fl-Atti tal-Apostli. Kienu viċin, Alla kienet jara l-opri tajbin tagħhom, kellhom valur dawk l-opri, però ma kienux biżejjed biex jirtu s-saltna Alla. U bħalma lil Kornelju Alla batlu lil Pietru li dawn in-nies, Alla batlilna u l-pastor. U ġifieri mbagħad wara minna daqsxejn ta' discipleship u bdejna nispjegawlu fuq il-Bibja, imma hija xi ħaġa sabiħa kif issa ħajħu sibhom dan il-pastor Filippin. U li nemmen ħafna illi din il-Knisja kellha bżonn titla' f'livell ieħor ta' anointing u ta' dilka. Għax għalkemm jafu l-prinċipji bibliċi, però hemm xi ħaġa fuq l-awtorità li aħna għandna revelazzjoni tagħha tal-Ispirtu Santu, id-doni u l-qawwa talla u l-evanġeliżmu, id-dilka tagħna bħala Knisja vera prezzjuża. Għax f'daw l-areas kollha fundamentali tal-Kristjaneżmu din il-Knisja kellha bżonn tirċievi minn dilka li ġor il-pastor tagħna u aħna by extension. Jiġifieri nirringrazzja l-Alla anke tal-kodba sa ħajsir translation tal-ktieb tal-pastor bil-lingwa tagħhom biex ikunu jistgħu Tagalo, eżatt. So vera nirringrazzja l-Alla li aħna Knisja ta' frott. U aħna t-namlu għal-Knisja, aħna t-nissapportjaw, aħna t-nibnu saltna talla permezz ta' River of Love. U vera nista' ngħid li meta niżiraw f'din il-Knisja qed niżiraw fart fertili. Qed niżiraw fart li qed tagħmel differenza f'pajjiżi oħrajn.
U nirringrazzja l-ħuti għal Dwayne u għal Stevie u koll, għax vera jalmuni u jberkuni fid-doni tagħhom. Dwayne xaħat li dejjem lest illi jaqdi u li jkun xkejken, Stevie dejjem bil-ġuħ għal-mulej, dejjem bil-ġuħ biex jassorbi dak kollu li għall-għandu għalina. So vera nidbirek ma dawn in-nies, kif tajt il-kelma min jagħmel ma min għaref, ikompli jikber fl-erf, grazzi Ġesu. So grazzi tat-talb tagħkom, għax mingħajr it-talb tagħkom żgur illi ma kienx tkun l-istess esperjenza. Bħalma jgħid Pawlu, we covet your prayers. Nixxenqu għat-talb tagħkom. Grazzi, glorja lil Ġesu. Amen. Waqt li il-medja tippreparaw il-video, nixxen ngħidilkom li għalija huwa unur kbir li mhux biss nirrepreżentaw il-mulej Sidna Ġesu Kristu, imma nirrepreżentaw il-familja River of Love. River of Love hija bħalma qalilna Pastor Randy, għalna il-knejjes Filippini kollha ta' madwar Ruma kollha saru jafu bina. Halleluja, u l-ġurnata huma dawwa ministeru li huma issa qegħdin isegwu. Il-vidin huwa privileġġ kbir eża saħwa. Dan huwa x-xogħol apostoliku għax aħna meta mmorru, apparti li mmorru mal-mulej, imma aħna mmorru magħkom. Intom qed tiġu magħna tirrappreżentaw ix-xogħol talla għax aħna parti minn saltna u parti minn familja. Amen. Waqt li l-video se jippreparaw ruhom, ħanitfu d-dawl u ħammorru tidra. Roll the videos. Video. Okay, daw ikolkom id-dejak xġara ma ġarax. Waħda mill-affarijiet li ġraw ħafna, infatti, hija li kien hemm numru kbir ta' nies li ġew mamda bl-Ispiritu Santu bdew jitkellmu bil-lingwi. Imma mhux just ġifieri letteralment ġifieri b'mod qawwi, ġifieri qawwa Alla letteralment ħadd fithom. Next one. Next video. ħafna nies, ħafna minn daw l-ansara, intlew bl-Ispiritu Santu, ġvidek li jgħidu l-almamodija tal-Ispiritu Santu titkellem bil-lingwi. Ok, dawn huma biċċiet ta' video li ġbidna aħna hemmhekk waqt li konna hemmhekk. Next, brother. Even I hear also medical. But the Lord says to you, I am your answer that you are looking for. Today, Jesus Christ is your portion. Jesus Christ is your answer. With situations that you have looked for help in your life, Jesus Christ is your help. Hallelujah. Fire, Lord. Jesus. Hallelujah. Dak mhux Malti, by the way. Wala qasawċi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ma nafx jekk għandna xi video ieħor, għandna xi ħaġa oħra. Thank you, Lord, for everything in this room right now. I expose you right now in the name of Jesus Christ. Lord, every demon of witchcraft, divination right now, Father, in Jesus' name. Fire! In the name
Jesus. In the name of Jesus. Leave it out. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Lord. Rabba Via Sura Via Sura. Oh, Sikata Baba. Rise upon your feet. In Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Right now. Right now. Right now. Right now. Out. Out. Right. Out. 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 Out in the name of Jesus. Now. Leave it out. Out. Out now. In the name of Jesus Christ. Every demon of sexual perversion, sexual abuse, in the name of every demon of rape, right now, leave now, in Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Open your mouth. In the name of Jesus. Open your mouth. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. I release the power of the blood covenant against you, devil. I release right now the power of the blood of Christ against you, devil. Leave it now! Fire! In Jesus' name. Free! Free! Jesus! Gloria lil mulej, tistgħu toqgħodu għaw. Minn ftit ieħor nitolbu magħkom, imma ħanid xi ftit punti oħra. Number one, waħda mill-affarijiet li vera li messitni, apparti li rajt ħafna ġuħ. Ħafna minn dawn l-aħwa kienu vera bil-ġuħ u kienet jistennew. Jiena nħobb ngħidlek, your expectation is God's invitation. Amen. Be expectant. Be hungry. Xenna għal mulej. Għax hija ċ-ċavetta biex inti tirċievi. Amen. Inti ma tiġiġ hawnhekk il-xirka, knisja, l-komunità, xi band club, hawnhekk inti tiġi biex tieħu sem. Fil-veru sens tal-kelma. Fil-veru sens tal-kelma. Amen. Xi ħaġa wkoll li żewġ ħanejdilkom żewġ testimonjanzi. Waħda il-kelma li tiġa tkellem għandu kun semmejta inti Matthew. Da fl-ispirtu tiegħi nirringrazzjalla id-don tal-profesija u tal-word of knowledge u word of wisdom kienet topera ħafna. U waħda minnhom hija kelli kelma li hawn xi ħadd li għandek l-ispirti fid-dar tiegħek. Issa di xi ħaġa li ma tantx ġieli qed bħala word of knowledge għalkemm ma volja nemmen li hija xi ħaġa komuni f'pajjiżna wkoll madwar id-dinja. Li ħafna djar huma mimlijin spirti u xjaten jiġifieri, mhux Casper your friendly ghost. Okay? Jiġifieri jekk għandek xi demonji, jekk għandek xi preżenza fid-dar tiegħek nista' nassigurak 1000% hija demonji. U ma ħadd f'Malta jista' jitlob għalik biex tmur il-ġenna jew jgħidlek roħek il-ġenna. Wieħed biss jista' jdaħlek il-ġenna Ġesu Kristu. Għodu attent il-ħmer jekk li qed jiġi mxandar fuq l-istazzjon nazzjonali ta' pajjiżna. U ħanerġa' ngħid hawn Malta sfortunatament għandu ignoranza ta' kristjaneżmu bibliku li hawn tant imbżazen li kull ma tbellalhom jibilgħuh. Sewwa, għax u bħalma jgħid l-iskrittura f'Ħosseja 4:6 il-poplu tiegħi jiġġarraf minnu tarfin. U ma ħadd u dik li bdiet fuq it-television li għenet il xi ħadd isib triqtu l-ġenna. Number one, m'għandek l-ebda awtorità u gdibt u inti mqarqa, però xorta Alla jħobbok. U nistiduk biex tiġi River of Love ħalli aħna ngħinuk it-trib tiegħek il-ġenna. Halleluja, u ħanuruk it-triq tal-ġenna. Jisimha Ġesu Kristu ta' Nażaret li mentalla l-ħaj. Halleluja. Amen. Thank you, Jesus. Il-mediums ma jeżistux. Avolja għaw minnu medium, jew small, imma ħafna mill-mediums li ntqajt magħhom ġeneralment ikunu pjuttost large jew extra large. Anyway, xi ħaġa li insomma anyway kif din il-kelma ħareġ raġel u qal jiena għandi daw il-spirti fid-dar tiegħi u letteralment laqqas il-ħaqt mis-sejtu u qed lu iqaf hemm.
Intlu għafem, ħassajt l-Ispiritu tal-la jgħidli tmissux. Mux missu għax nġizni da, għax id-demonju mandu labda seta fuq, u labda għed minnkom, u mandu labda seta fuqkom, għax intom ta' Ġesu Kristu. Amen. Imma biex Alla juri l-qawwa tiegħu biex ma jmurux jaħsbu li jien għandi xi ver speċjali. Tifhem? Halleluja. Imma mżomm anyway. U niftakar li kifet l-Ispiritu Santu niżel fuqu u kifet il-kelma f'isem Ġesu Kristu, dar raġel jibda jitriet jixxejkja jisu xħat qabdu bix-xejkjaħ. Halleluja. U beda jinħeles. Gloria l-mulej. U dak il-ħin ukoll jiena nemmen li anka d-dar tiegħu ġiet meħlusa. Ġeħlusa. Amen. Xi ħaġa wkoll li kien hemm testimonjanza hija wieħed mill-leaders li huwa wkoll wieħed mill-leaders ta' dik il-Knisja. Kellu problema fil-prostata għal ħafna snin. Kien ibati mill-inflammazzjoni tal-prostata u kellu kollu ħafna uġieħ. Ringrazzjala l-mulej kelli tani kelma tarfin u niftakar dakinhar dak il-ħin sess alla fejqu l-uġieħ tal-aqlu għalli maqqasajt impoġġi bil-qiegħda sewwa għalinna u minn fit-tielet jum ta' xhieda. Grazzi Ġesu u għalli l-lum fiq totalment m'għandix iktar uġieħ nista' nagħmel pipi normali mingħajr ma weġġa' il-mulej ġvi dak kien miraklu ħaj u kolli rajna qudiemna. Grazzi mulej. Pija ħafna minn nies kien hemm bosta nies li fiqu minn mart ieħor u ġieħ ieħor, nies li ġew inkoraġġuti. Bosta letteralment ħadu xawer tal-Ispiritu Santu. U meta l-Ispiritu Santu beda jiġi fuqhom il-tisbaħħom il-qawwa tal-Alla tidher ċara fuqhom għax tara li hemm li talla fuqhom. Tara li talla fuqhom. U nħeġġiġkom sew intom għaw prezenti u sew intkom li tara fuq televizjoni u fuq il-YouTube u il-Facebook dan il-weekend hija l-weekend ta' Pentekoste. Pentekoste mhix xi ħaġa li xi ħadd jagħmilek xi għażejt fuq mnieħrek ta' jew fuq rasek. Pentekoste hija l-qawwa u ż-żejt talla li jiġi fuqek u tibda tbaqbaq. Alleluja. U tibda ssir bin-nar tal-Ispiritu Santu. U għalikom Maltin u ġin kollha li tissegwu dan il-messaġġ dan is-sibt u dan il-ħadd. Kunu hawnhekk ġewwa River of Love. Ħataraw u tesperjenzaw mhux biss tisimgħu xi omelija, imma taraw u tesperjenzaw verament Pentekoste. Amen? Alleluja. Grazzi Ġesu. Amen. Morri fi ktib tal-Lut, malar, kapitlu 10. Intom tistgħu toqgħodu, poġġu fuq is-siġġieda. Alleluja. Xekkallaj blajna tal-la ħanitolbu magħkom ukoll. Bomba. Morru Lut kapitlu 10. Thank you, Jesus. Lut, mux Luqa. Lut 10. Morru 35. Please, meta tiġu River of Love, ġibu l-Bibja ma'kom, aħwa. Ġibu l-Bibja ma'kom. Lut. Thank you, Lord. Waħda qabel ma nitolbu ma'kom u għal dawk li nkom għandkom il-bżonn, nixtieq ngħidilkom kelma ta' kuraġġ. Biex jekk inti qed tistenna xi miraklu minn Alla, fejqan, għandek bżonn xi breakthrough. Għandek bżonn xi breakthrough. Alla jgħidlek u jrid jinkoraġġik biex inti ma taqtax qalbek. Imma kompli amen. Isimgħu nisew waħwa. Meta xi ħadd jgħidli, imma kont emmint, jew kont għamil żmien nemmen. Aħwa, il-fidi hija mixja, mhux formula. Jiġifieri għal dawk li jgħidu, imma I used to believe. Believing is a walk, is a lifestyle. Amen, mhux something you do and then you stop doing. Amen, jekk inti trid tara l-miraklu tiegħek, jekk inti trid tara l-fejqan tiegħek, trid tara l-ħelsin tiegħek, inti tkompli temmen. Tiqafx temmen, għamel kuraġġ, kompli emmen, amen? Halleluja. Għaliex ħafna drabi, mhux ħafna drabi aħna hemm ħafna affarijiet li nirċievu instantanju u hemm affarijiet li aħna tirċievi gradwalment. Imma jekk tkompli temmen, ħatirċivih u ħatarah żgur. Amen.
La Alla weda, Alla ħajtilek. U la għadilek, inti tista' tkun sikuru ċert li int ħatara f'ħajtek. Amen. Hemm affarijiet li jirrikjedu ċertu kambji. Ġifieri kambji. Jekk ġifieri tibdil. Ħantikom eżempju. Jekk jiena pereżempju qed nemmen li pereżempju jien naf xi ħadd mill-familja tiegħi jersaq lej Kristu. U inti ilek titlob ħafna u ilek titlob ħafna. Ma jfissirx għax inti tlabt u hemm int da bil-fors ħajjen konverti, jista' jkun u Alla mela. Imma it-talb tiegħek inti titkompli temmen li ħajseħħ u jsir. Anzi tittemmen li diġà qed isir u diġà qed taħdem il-kelma tal-Alla fih. Amen. Speċjalment meta jiġu affett tal-qalb, meta aħna niddellhom ma' persuna, mhux ma' ħaġa, ma' persuna. Hemm affarijiet li jridu jieħdu they have to take place. Li jridu jinbidlu. Qed tifhmu? Jridu jinbidlu. Issa meta titkellem ma' thing, għax iskrittura tgħidlek whatsoever thing you desire, kwalinkwa ħaġa li inti temmen jew titlob għaliha u temmen, mela hemm differenza bejn titlob għal persuna jew għal relazzjoni jew titlob għal ħaġa. Imma kwalinkwa xini, jekk inti taf li Alla weda fil-Bibja, tista' tagħmilha, tista' taqta' ticket din tiegħi. This is mine, amen? Temmen li din hija tiegħek. U tiegħek mhux meta tara, tiegħek meta temminha. Battu għadi? Is-sir tiegħek mhux meta tara għax immanifestat quddiem għajnejk, is-sir tiegħek meta minta. Meta temmen li meta titolbu, emlu li diġà lajta qabel ma rajta. Kulħadd jgħidha. Nemmen li lajta qabel ma rajta. Jiena nħobb inqabbel il-fidi ma' mara pregnant. Għaliex? Għax il-mara hawnhekk għandna nies pregnant, nisa mara pregnant? Jekk jista' jkun fi żwieġ. Mela, jekk għandna xi ħadd pregnant, mara pregnant, inti tinqabad pregnant meta? Mal-ovulazzjoni, mal-ovulation, mela inti il-moment li sirt pregnant mal-ovulation, diġà mother. You're already mother, tarbija diġà fik u tarbija diġà tiegħek, imma dek ma rajtux. Imma xorta pregnant? Xorta qed tikber fik dik it-tarbija? Il-fidi l-istess. Meta inti temmen u tirċivi, issir pregnant. ħadd ieħor għadu mod jara xejn, fuq barra mod jara xejn. Inti forsi wis probabbli bħalahom dal-waqt tibda tinduna ċertu tibdil. Imma l-bidu t-tibdil ikun minimu. Fl-aħħar isir drastiku. Amen. Issa l-fidi topera hekk. Meta inti tirċievi l-kelma, temmina tiġà tiegħek qabel ma welidta. Amen. Għalhekk taqtax qalbek kompli jemmen il-baby dal-waqt jaħroġ. Amen. Amen, brother. Rebecca, okay? Amen. Mela, morru. Lut kapitlu 10, 35. Tarmux mela il-fiduċja ta'kom, diġi darba badna me preċi iktar dettaljata fuqa. Tarmix mela l-fiduċja tijak. Għax din iġġib maħħa ħlas kbir. Din hija forsi, probabli, u żgur. Score. That's it. Done. Sealed. X'inhi l-kelma fiduċja? Confidence. Confede. With faith. Mela tarmix il-konfidenza l-fidi tiegħek għax wala emmint li Alla wedek taqtax qalbek għax il-ħlas u xejdu għalla marat ila. ħlas. Il-baby ġej. Il-miraklu tiegħek huwa l-baby. Il-baby ħataraħ. Jekkux tfiq minn marda. Miraklu finanzjarju. Miraklu f'relazzjoni.
miraklu fi żwieġ. Ġej. Emmint, irċevejt, mela ħajja sal-jum il-ħlas. Amen? Hallelujah. Morru Mark 5, malaj. U nispiċaw b'du nitolbu. Worship team, come. Amen? Dak ikun messaġġ tajjeb, jum il-ħlas. Ftitilu għamilna jum il-ħelsin. Sa darbor għamilna jum il-ħlas. Mark 5. Gloria l-mulej. Xuħut minkom dal-waqt ikolkom jum il-ħlas. Xuħut minkom illum jum il-ħlas tijak. Amen? Xuħut minkom il-baby edha għad tikber. Amen? Dal-waqt kollok il-ħlas, su. Dal-waqt taħles. Amen. Hallelujah. Mela. Vers 35. 35. 5. Kif kien għadu jitkellem waslu xi wħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u lil dan qalulu bintek mietet għalfejn tħabtu iżjed lill-imgħallem. Iżda Ġesu sama x'kien qegħdin jgħidu u qal il-kap tas-sinagoga tibżax xogħlok tibżax xogħlok biss ħaġa waħda. X'inhu? Kompli emmen. Tibżax biss int emmen. Imma tidher impossibbli. Għalhekk għandek bżonn il-fidi li tkompli temmen. Ku kienet possibbli kuq bat tamilta. Ku kienet bis-saħħa tiegħek kieku diġà għamilta. Mela met il-fidi ismawni aħwa. Il-fidi biblika għalkemm aħna ngħixu bil-fidi, imma l-fidi qatt ma tapplika għall affarijiet li tista' taqbad u tagħmilhom int. Il-fidi dejjem tapplika fejn Alla bil-forsi li jagħmel xi ħaġa għalik. Amen. Allura jiena u inti ngħixu bil-fidi. U jekk inti titgħix ħajja soprannaturali, taf li mhux bis-saħħa tiegħek? Taf li mhux bis-saħħa tiegħek? Aħna li rajna l-weekend li għadda ġewwa Terni l-Italja. Żgur li mhux bis-saħħa tiegħi, żgur! U bis-saħħa tal-ebda għad minna. U għalhekk nimxu bil-fidi, għax aħna nippritkaw. Dak li ma rajniex, imma għax nemnu naraw. Wow, kemm powerful li. Aħna nippritkaw Kristu li ma narawx. Ma għaz li nippritkaw jimmanifesta. Alleluja, grazzi Ġesu. Amen. Għalhekk tgħid, u għax ma tinħoss xejn, tħabber rasek xejn. Xandar il-kelma Abba Trusmatan is pregnant. Għax meta titjom il-kelma qed taqalhom imma taqalhom ma toġobniex bil-Malti, you are impregnating them. And the baby is gonna come. Dak il-miraklu dal-waġġej. Xwet minkom il-baby dakom diġà wasal biex joħroġ rasu stess. Hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Għaw xaħat il-lejlej li pastor. Jina wasal li jum il-ħlas, il-lum il-ħlas tijaj, hallelujah. Għaw xaħat il-ħlas tijak il-lum. Waħda bis il-ħlas taħħa. Kama minkom il-lum il-jum il-ħlas. Għaw xaħat il-jum il-ħlas, amen. Iġivir il-lum u għal-jum tal-ħlas tijak il-lum li tara l-miraklu tijak, il-fejqan tijak, il-ħelsin tijak, amen. Kulħat tuqum bil-wifqan. Għaw xaħat il-lejla li pastor jina l-lejla nati ħajti l-Ġesu Kristu. Illum irrit neħles mill-infern, mill-jasar ta' dnub. Illum irrit ninqala mill-ktajjen ta' demonju tal-addiction ta' xini. U illum irrit nesperjenza l-qawwa ta' Ġesu Kristu fil-ħajja tiegħi. Għaw xaħat il-lejla. Jixxejjati ħajtek il-Ġesu Kristu għal-ewwel darba. Wan, min iktar għaw xaħat jixxejjati ħajtek il-Ġesu għolli jdejk. Il-lejla għal-ewwel darba prosit, wan. Min iktar tu, min iktar. Il-lejla tixtieq tkun taf li inti salvata żgur. Jekk inti tmut il-lejla, jekk inti tmut għada, inti ċerta li inti salvat, għolli jdejk, jekk tixtieq tkun ċert għolli jdejk. Intom fuq il-televizjoni, intom fuq il-Facebook, YouTube. Il-lejla tixtieq tkun ċert li inti salvata, kulħadd jitlob miegħi. Għolli jdejkom miegħi. Dawk kollha li intom il-lejla tixtiequ tkunu salvati.
ikollok is-salvazzjoni, ikollok esperjenza ħajja ġdida tal-qawmin ma' Kristu. Ejdi talba wara minn qalbek, kulħadd tipoġġi fejn inti, please. Shh, ħadd ma jċaqlaq, please. Be sensitive with the Holy Spirit. Ejdu di warajja, ejdu missi qadis. Grazzi ta' binek Ġesu. Grazzi tal-kelma qadisa tiegħek. Ġesu, nemmen fik, qalbi kollha, inti li ben tal-ħaj. Inti s-Sinjur, inti il-mulej. Int biss it-triq tal-ġenna. Int biss it-triq tal-ħajja ta' dejjem. Ġesu Kristu, aħfil id-nobiti, aħsilni bid-dem glorjus tiegħek. U naddafni minn kull dnub, minn kull teba, minn kull ħażen. Aċċat minn ġofija, kull katina tad demonju, kull katina li jiena kont marbut biha matul ħajti. Illum il-jum tal-ħlas tiegħi. Illum il-jum tal-miraklu tiegħi. Illum il-jum tal-fejqan tiegħi. Minn qalbi nemmen u minn fommi niddikjara li Ġesu Kristu huwa l-ben tal-ħaj. Il-mulej tiegħi, is-salvatur tiegħi. Li jiena npoġġi l-fidi fik, mulej, int li mittalija fuq is-salib. U permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek insalvajtni. Jien tiegħek Ġesu. Millum il-qudiem jien salvat, imwilet mill-ġdid, maħfur minn nobiti, maħlus minn kull madmat u katina u xkiel tal-għadu. Illum qalbi hija tiegħek Ġesu. Użani għall-glorja tiegħek. Irċivi glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Jekk di talba etta minn qalbek, illum inti salvat, maħfur, ismek miktub fi ktib tal-ħajja. Ġesu Kristu llum daħal f'ħajtek. Issa kompli mbena, kompli ibda number 1. Hemm tliet affarijiet biex tagħmel relazzjoni. Titkellem mal-persuna, il-persuna titkellem miegħek u tqattaw ħin flimkien. Dik tissejjaħ. Titkellem miegħek mal-mulej jissejjaħ talb. Il-mulej jitkellem miegħek jissejjaħ taqra l-Bibja u tixxierek tissejjaħ knisja. Amen? Amen? Għadda kolla intom fuq YouTube, televizjoni jew Facebook, inħeġġitkom biex dan il-weekend ejjew u esperjenzaw Pentekoste vera, mux Pentekoste tal-pitturi, biss, toġobni l-pittura, u anka l-pittura sagra, imma l-ebda pittura ma tik il-qawwa tal-Ispiritu Santu. U Ġesu Kristu xandir tal-kelma pura qaddisa talla li tik esperjenza ħajja kif Kristu verament ġi minn sema biex jagħti kull wieħed lilkom u lilna. Il-paċi ma'kom, narawkom il-programm il-miss, narawkom nar is-sibt hawnhekk, narawkom nar il-ħadd hawnhekk u tinsewx nar il-ġimgħa. Propju min qed jara dal-programm il-lejla, min qed jara dan is-service il-lejla. Nar il-ġimgħa jumej oħra, skużawni, jumej oħra, ġewwa Raħa Ġdid, ġewwa l-bandi ta' Raħa Ġdid, ħajkun hemm lejla u serata ta' Isle of Worship. Isle of Worship ħajkun hemm kanti fħil lil-mulej. Mis-6 u nofs il-qudiem u ejjew irċievu faħru l-mulej magħna u ejjew esperjenza l-qawwa tal-Ispiritu Santu. Narawkom. God bless you. Hallelujah. Amen.